l-aħħar waħda kienet li ma tisir tnaf li ommi għandha kanċer. Personali. Ommi labitni logħba però, fl-istess jum li jiena sirt naf li ommi għandha kanċer, kont kellimt il-Francis Ahmed Mekta kien żmieni segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista u għaklu li jiva se nkun kandidat tal-Partit Nazzjonalista. Ommi x'kien nattera li kellimt il-Francis Ahmed Mekta u aċċettajt li jiena nkun kandidat tal-Partit Nazzjonalista għal klili li għandha kanċer fis-sider. Għal kien maqtlek x'qabel li x'marittekx li inti ma taċċettax li inti tkun kandidat minħabba fija. Illum il-ġurnata ovvjament jidher li il-kimoterapija tagħmel l-impatt tagħha, impatt pożittiv, u ommi qed jgħaddilha, però naħseb l-aħħar esperjenza personali li tassew ejja ngħidu. Bikkiżni hija din. Ovvjament qudiem mommi ma bkejtx. Illum il-ġurnata forsi jekk ha tkun qed tara dan, qed tgħidli kif ma bkejtx, jew kif ħbejt dan kollu minni. Però rrid kemm jista' jkun ikun hemmhekk għall-ommi allura ma nurix li għandi dik iċ-ċertu sens ta' dieqa. U naħseb jiena l-aqwa ħaġa li tatni ommi f'dan iż-żmien hija li kemm jista' jkun baqgħet forċina tiegħi. U jien kont forċina tagħha, b'mod indirett, dejjem. Segu l-episodji kollha ta' Herġin fuq www.herġin.org.